Laqda ta' bejnietna għandha tkun iċ-ċafetta s-suċċess ta' pajjiżna dan kien il-kliem tal-President ta' Malta George Vella fid-diskors annwali ta' Jum ir-Repubblika fil-ġurnata li Malta fakret is-46 sena minn mindu kellha l-ewwel kap ta' Stat Malti. Ma nistgħux nippritkaw il-paċi li bogħod mixtuq ta' madwarna jekk ma nsibux il-paċi bejnietna f'pajjiżna. Għandna nies kapaċi, għandna talenti kbar u għandna biżejjed. Nistgħu ma naqblux fil-waqt li nrispettaw lil xulxin. Jekk ikunu mifrudin, niddajfu. Jekk ikunu maqudin, nissaħħu. L-għadda ta' bejnietna għandha tkun iċ-ċafetta għas-suċċess ta' pajjiżna. Fid-diskors tiegħu f'Jum ir-Repubblika, il-President ta' Malta qal li din is-sena ma kienx waħda faċli minħabba l-pandemija li laqtet id-dinja kollha. Qal li l-kwalità tal-ħajja nbidlet sewwa ħafna nies u sfortunatament sar impatt negattiv fuq is-saħħa mentali tan-nies. Minkejja dan ħares il-quddiem b'ottimiżmu għal meta jsir disponibbli l-vaċċin. Ma jien għandi fiduċja kbira fil-kapaċitajiet tal-poplu Malti u Għawċi li jerġa' jqum fuq saħaħ mill-aktar fis. Għandi fiduċja li dak li tallimna li huwa importanti matul il-pandemija ser inżommuh, se nużawh u se nużuh. Il-President faħħar l-iżviluppi leġislattivi li saru tul din l-aħħar sena fis-separazzjoni tal-poteri bejn l-Eżekuttiv u l-qasam ġudizzjarju. Huwa f'dal kuntest din nilqa' bi pjaċir it-tibdil li sar dal aħħar bi qbir bejn żewġ naħat tal-Kamra f'leġiżlazzjoni li hija ta' natura kostituzzjonali u li ġabet magħha tibdil li huwa fid-direzzjoni murija mill-Kummissjoni Venezja għal-aktar ħarsien tal-istat tad-dritt f'pajjiżna. Il-President Malti saħaq kif pajjiżna għandu sfidi diversi quddiemu, fosthom l-issir ġustizzja fil-każ ta' qtil ta' Defni Caruana Galizja, qal li għandha tingħata spinta lill-konvenzjoni kostituzzjonali li mhux se tkun iddominata mill-partiti politiċi. Sfida oħra hija li tikber l-ekonomija u jiżdied il-ħarsin tal-ambjent. U hawnhekk semma l-importanza tal-bilanċ bejn l-ambjent naturali u l-iżvilupp. Il-President qal kif pajjiżna huwa mogħni bil-wirt nazzjonali u appella biex nassiguraw żvilupp sostenibbli u nilħqu l-miri għall-iżvilupp sostenibbli. Semma wkoll l-isfida tal-immigrazzjoni u tenna li l-ebda pajjiż mhu kapaċi jaffaċċja din il-problema waħdu. Qabel id-diskors tal-President fi Pjazza San George saret iċ-ċeremonja tal-investitura parata mill-Forzi Armati ta' Malta li bdiet għall-ħabta 19 sa' filgħodu fejn il-kontinġenti akkumpanjati mill-banda immarċjaw minn Misrah il-Helsin għal tul Triq ir-Repubblika. Hawnhekk saret il-parata ċeremonjali li warajha jkun hemm xhur ta' preparazzjoni u li attendow għaliha l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta George Vella u l-Prim Ministru Malti Roberta Bela. Fil-parata spikka s-salut mis-suldati, l-ispezzjoni tal-Gwardja tal-Onur u d-daqq tal-Innu Malti.